Fontanella, Kaljevic, De Assis, kun jomijiet li s-soltu nisimgħuhom fit-tmiem il-ġimgħa fuq it-televiżjoni waqt logħba futbol tal-Kampjonat Premier Malti. Madankollu dawk passjoni tal-futbol Malti issa għandhom iċ-ċans li fil-ħin ta' mistrieħ jilagħbu bit-tim favorit Malti tagħhom fil-logħba Pro Evolution Soccer 2020 kemm fuq il-PlayStation, l-Xbox u anke l-kompjuter. Dan grazzi għal Glenn Mizzi li ftit ta' xurilu embarka fuq dan il-proġett sabiex għall-ewwel darba fl-istorja tal-futbol f'pajjiżna wċuħ Maltin issa jagħmlu parti minn din il-logħba li tintlagħab minn miljuni ta' nies minn madwar id-dinja. PES 2020 hija l-kompetitur dirett tal-logħba FIFA u ftit ta' xurilu rebħet id-drittijiet tal-kompetizzjoni Euro 2020 u kif ukoll riċentament anke dawk tat-tim ta' Juventus. F'intervista ma' One News, Glenn spjega l-motivazzjoni wara dan il-proġett li ftit tal-jemilu sar aċċessibbli għal pubbliku. Jiena bniedem li nħobb il-futbol, ġietni dil-idea li nagħmel il-lig Malti wkoll u kien hemm ammont ta' timijiet li stajt nirranġa u qed għaliex ma nagħmilx il-lig Malti xi ħaġa differenti li qatt ma saret u kienet ta' suċċess kbir. Glenn spjegalna wkoll il-proċess wara l-wiċċ ta' kull plejer fil-Kampjonat Premier Malti fil-logħba. Proċess twil fejn fih irid kemm jista' jkun ixebbaħ l-wċuħ tal-plejer fil-logħba ma' dawk fil-verità. Dan hekk kif ma kellux riżorsi bħal kameras apposta li jaqbdu d-dettall ta' kull wiċċ minn kull anglu bħalma jużaw il-kumpaniji kbar li joħolqu dan il-logħb. Biex tajt ninqada jien ovvjament m'għandix dawk ir-riżorsi, kull ma għamilt huwa ġifieri użajt Facebook profiles u anke ritratti minn fuq Google sabiex stajt nirranġahom minn fuq il-PlayStation u nipprova nxebbaħhom kemm nista'. Hekk kif il-pakkett tal-futbol Malti mhuwiex parti mill-logħba, Glenn spjega kif wieħed jista' jaċċessa l-lig Malti fuq il-logħba. Wieħed jista' jsib il-paġna fuq Facebook, il-paġna tiegħi PES 2020 Maltese Football u l-ewwel post hija pinned post mill-link minn fejn jista' jinniżżel il-lig. Hemm ukoll instructions kif għandek tinstallaħ u tista' tniżlu minn hemmhekk. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.